Ħanaddu għat-tinqari. Meħud mill-pridka ta' Ġesu fuq il-muntanja Mattew 5, vers 38. Smajtu li ngħad għajn għal għajn u sinna għal sinna. Imma jien ngħidilkom biex ma tirreżistux lill-ħażin. Anzi, min jagħtik bil-ħarta fuq ħaddek il-lemini dawwarlu l-ieħor ukoll. U l-min irid iħarkek u jieħu t-tonka tiegħek ħallilu wkoll mantar. U min jisforzak tmur mil wieħed, mur 102. Għati lil min jissupplikak u min irid jissellef minn għandek iddawwarlu xwiġġek. Amen. Missjana smawiet. Għadna kif smajna l-ġrajja twila u sabiħa esibizzjoni kontinwa tal-ħniena tiegħek lejna ma' missirietna bħalma għamilt ma' missirietna tagħmel magħna wkoll li inti regolarment tilqana għalkemm aħna nitbedu minnek anke niċħduk, inti tfittixna u bħalma għamilt il-Pitru wkoll issaqsililna. Tħobbni int aktar minn dawn u aħna mulej konna ngħidulek inti taf kollox, inti taf li aħna nħobbuk. Aħfrinna mulej il-ġufija tagħna, saħħaħna fil-fidi tagħna u llum mulej bħal Pitru wkoll nixtieq ngħidulek mulej għand min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja eterna u aħna nafu u aħna żguri illi inti dak il-qaddis tagħna. Mibgħut propjament għalina mhux biss biex tgħallimna ma wkoll biex il-dnubiet tagħna ħomor bħal kremżi tagħmilhom bojot bħas-silġ, bħas-suf abjad. Grazzi missier tal-li inti trattajt magħna mhux skont ħtijietna imma skont il-kobor tal-ħniena tiegħek lejna. Nitolbuk għalhekk mulej biex tagħtina widnem miftuħa tal-għodu qalb ukoll riċettiva għall-kelma tiegħek sabiex inkomplu navvanzaw, inkomplu narfuk aħjar u nkunu wkoll motivati biex naqduk il-jiem kollha ta' ħajjitna. Amen. Amen. Mark Twain, awtur Amerikan, darba qal: mhux il-passi diffiċli fil-Bibja illi jinkwetawni, huma dawk is-siltiet illi faċli tifhimhom. Dawk ta' bilħaq jiddisturbawni. U naħseb jiena li qrajna dal-għodu hawnhekk din il-silta qasira minn fom Sidna Ġesu hija ħafifa u tqila. Hija ħafifa għax naħseb fil-qalb tagħna diġà nafu x'irid jgħidilna Ġesu. Diġà għandna ħjiel tajjeb. Allora minn dak is-sens hija ħafifa. Mill-banda l-oħra hija tqila il għaliex jiġuna mistoqsijiet bħal imma letteralment ġifieri li min jagħtini daqqa fuq wiċċi indawwarlu il-ħadd ieħor biex jagħtini daqqa oħra. Tajjeb, u allura tajjeb li nibdew anke nikkonsidraw aktar fil-fond dan il-diskors ta' Ġesu. Ġesu rivoluzzjonarju bħal dejjem illi jaqleb l-mwejjed ma jiċċettax il-konvenzjonijiet, id-drawiet ħżiena tal-bnedmin, avolja hawnhekk qed jagħmilha ma' nies lut, nies li kienu jiftaħru bil-liġi ta' Mosè u jiftaħru wkoll li huma d-dixxipli ta' Mosè illi jassumu illi qegħdin jobdu dik il-liġi ma kienu qed jobdu xejn, kienu qed jiksruha kontinwament, jawġuha u jikkalpestawha għal finijiet tagħhom. L-uniku post fejn il-liġi talla ma kienx miksura kienet fl-arka. Dik il-kaxxetta tad-deb illi għal poġġi dik il-liġi hemmhekk il għal dik il-liġi mbagħad kellu josserva perfettament Sidna Ġesu Kristu li hawnhekk qiegħed jgħallimna it-triq bħala dixxipli tiegħu. Ġesu jrid illi kollu nies illi jixbħuh. Frattant fl-udjenza tiegħu sikwit kellu nies illi kienu reliġjużi indubjament, kienu reliġjużi u jiftaħru bil-patrimonju tagħhom li missierna u Abraham, però Ġesu kull darba kellu jesponihom, kellu jikxifhom u juri wkoll l-ipokrizija ta' ħajjithom. Il-liġi możajika, liġi li Alla ta' lil Mosè hija liġi tajba, ġusta u għarfa. U Ġesu obdija perfettament matul ħajtu kollha. U hawnhekk qiegħed jikkoreġi
interpretazzjoni żbaljati ta' dan il-lut illi pereżempju għalilhom intom smajtu mela bit-tradizzjoni li it-tagħlim tar-rabbini tagħkom fis-sinagogi smajtu illi ingħad għajn għal għajn u sinna għal sinna. U di tinsab fl-iskrittura difatti, għajn għal għajn u sinna għal sinna. Però araw daqsxejn l-astuzja, l-brikkunaġġ ta' dawn in-nies illi jista' jkun kunu aħna nfusna, tajjeb, applikawha għajn għal għajn u sinna għal sinna jekk inti għamilt li tant deni, mela jiena nista' npattilek b'tant deni. U allura qegħdin jgħawġu l-iskrittura biex jivvendikaw ruhom mill-proxmu tagħhom. Flok ma jħobbu il-proxmu tagħhom xi ħaġa li hija tant ripetuta fl-iskrittura, ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek tajjeb kienu qegħdin jgħawġu l-iskrittura. Huwa veru illi l-liġi ta' Mosè qalet għajn għal għajn u sinna għal sinna. ċoe Alla mill-rati u mill-istituzzjonijiet ta' ġustizzja tajjeb dejjem ried illi l-kastik ikun ġust u xieraq, mhux sproporzjonat, mhux għal reat ċkejken jagħtik omrok il-ħabs pereżempju, imma mbagħad mhux għax qtilt 20 ruħ teħel 20 euro. Tifhem? Irid ikun ġust u proporzjonat jaqbel mal-gravità tar-reat. F'dak is-sens għajn għal għajn u sinna għal sinna, il-lex talionis din insejħula, illi il-kastik irid tkun jaqbel mal-reat. Per eżempju fil-ktib tal-Levitku kapitlu 24 naqraw min jaħbad bniedem għal mewt jagħtuh il-mewt. U min joqtol bima irodda, bima. U min jagħmel xi għajb lill-ajru bħalma għamel hekk jagħmlulu. Ksur biksur, għajn b'għajn, sinna b'sinna, bħalma għamel għajb lir-raġel ieħor hekk jerġgħu jagħmlu lilu. U din hija l-liġi tal-ġustizzja. Il-liġi tal-ġustizzja illi kellu bżonn il-rati tagħna u l-istituzzjonijiet ta' awtorità jimxu iva bil-fer u jagħtu ġustizzja skont il-każ. Mhuwiex ġust meta wieħed ikun ikkastigat lil minn kull proporzjon. U lanqas huwa sewwa illi ikun hemm kastigi differenti għal klassijiet soċjali differenti. Mela, jekk wieħed abjad tajjeb jagħmel stupru, tifhem u wieħed iswed jagħmel stupru, għandhom ikunu kastigati l-istess. Però sikwit ma jiġrix hekk. Ġifieri l-liġi tal-la fejn tidħol ġustizzja nifhmuha. Tajjeb, hawnhekk li qogħdu jagħmlu però hija illi Ġesu hawnhekk irid jikkontradixxi l dawk illi biħsiebhom personalment biex jivvendikaw ruhom, jagħmlu vendetta huma mingħajr ma tindaħal il-pulizija, mingħajr ma tindaħal l-qorti, jagħmlu dik il-vendetta personali. Il dawn in-nies Ġesu qed jgħidilhom tirreżistux lil ħażin. Ma jien ngħidilkom, intom smajtu hekk, imma ngħidilkom xi ħaġa oltre minn hekk, xi ħaġa aħjar minn hekk, superjuri għal hekk. Tirreżistux il-ħażin, anzi mi jagħtik bil-ħarsa fuq ħaddek il-lemini dawwarlu l-ieħor ukoll. Nifhmu illi hemm il-gvern illi hija hemmhekk biex fil-pajjiż ikun hemm stabbiltà, ikun hemm l-ordni kif inhu xieraq, tajjeb, li kulħadd jieħu sehemu, illi ma jkunx hemm sfruttament, hemm il-pulizija, hemm is-soldati illi dawn ukoll jaqdu r-rwol tajjeb biex is-soċjetà tkun nies illi kapaċi ngħixu magħhom. Kapaċi ngħixu magħhom. Biex il-ħażin ikun ikkumbattut. Meta pereżempju il-soldati marru għand Ġwan il-Battista flimkien ma' nies oħra u qalulu aħna x'għandna nagħmlu? Ġwanni ma qalulhomx isma' żarmaw itilqu l-impjieg tagħkom bħala soldati għaliex f'dinja midimba il-forza u d-difiża kontra l-ħażen trid tkun. Qalilhom aktarx tagħmlu vjolenza lil ħadd u kunu kuntenti bil-paga tagħkom. Anke wkoll Pawlu meta tkellem dwar il-gvern ċivili jgħid il-gvern m'għandux is-sejf għal xejn. Il-gvern kapaċi jinforza u jikkastiga l dawk li jagħmlu l-ħażen.
Frattan Ġesu għawek meta tgħidilna tirreżistux il-ħażin, Ġesu qed jitkellem fuq kondotta personali. Jien, meta xi ħadd javvelini jew jinsultani jew jagħmilli emil ħażin, kif għandi nirreaġixxi? X'għandi nagħmel? Hawnhekk Ġesu qed jipprojbixxi dik it-tendenza universali fina l-koll illi nfittxu vendetta personali. Illi jekk ħaddieħor weġġani irid iweġġaw lura. U jekk ma weġġawx immedjatament daħan żomma fil-komma, għal meta jiġini ċ-ċans. U allura hemmhekk inti qed tibni dak il-morr, qed tibni dik il-riżentiment, dik is-sens ta' mibeda wkoll kontra ħaddieħor. Għaliex għandek il-kontijiet għadhom mhumiex ibbilanċjati. Dak l-atteġġjament u mhux biss imarradna spiritwalment, jixħitna lura u allura nkunu qegħdin niskwalifikaw lilna nfusna milli ngħidu li aħna ta' bilħaq disċipli ta' Sidna Ġesu. L-apostli tiegħu ikkmandaw ukoll li jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ x'għandek tagħmel? Ħalli ħajjieħu, kull dak ħalli ħajjieħu bil-ġuħ dak. Issa ġiet is-sija tiegħu, Alla sabu fl-aħħar, jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, itimgħu. U jekk kunu bilanċ isqieħ. Għax meta tagħmel dan, tkun qiegħed tiġbor ġamar jaħraq fuq rasu l hawnhekk tkun qed iġġelu jistħi. Illi huwa għamlek azzjoni ħażina u int pattejtu b'azzjoni tajba hija xi ħaġa rivoluzzjonarja. Xi ħaġa li f'din id-dinja midimba fejn kulħadd iressaq il-nar l-inxawwat u kulħadd qed jara l-interessi tiegħu, tajjeb, dak l-emil, dik ir-reazzjoni, tajjeb, allura dak li jkun telbu. Infatti, Pawlu jgħidilna tintrebaħx mill-ħażen, imma irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Prinċipju illi tajjeb illi nżommuh id-dimajna li xħed dawlu kol fuq dan li qed jgħidilna Sidna Ġesu Kristu. Mela, meta xi ħadd jagħmlilna ħsara, jew ikun insensittiv lejna, jew kattiv magħna, qasqas dwarna biex ħamġinna isimna fuq il-post tax-xogħol tal-affarijiet isiru regolarment, vera? Imissna nirreaġixxu mhux bi spiritu ta' mibeda, mhux bi spiritu issa ħalli fidejja. Dik hija fin-natura tagħna. Fin-natura tagħna. Aħna ribellużi kontra r-rieda ta' Alla kemm faċilment naqgħu għal dak l-istandard baxx. Aktarx irridu nuru li l-valuri tagħna huma ċċentrati fuq Kristu u fuq is-saltna tiegħu, li hija saltna ta' ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Għajd li inti jekk inti għandek il-mibeda kontra xi ħadd kif jista' jkollok il-ferħ tal-Ispiritu Santu fik. Impossibbli. Eżempji ta' nies illi ħadmu dan il-prinċipju illi qed jgħidilna Ġesu bi hawnhekk huwa pereżempju Abram. Abram kellu l-mirieħel tiegħu, Lot, in-neputi, ukoll kien sinju kellu diversi bejjem u ġara illi l-art ma kienx tisaħħhom. U allura ir-raja taż-żewġ persuni bdew jiġġieldu jitlewmu flimkien. Abram ta' ġentlom li kien għallu aħna aħwa. Għallu għalfa ħan iġġieldu. Għażel int fejn kien tmur. Jekk inti tmur l-endinaħa, jiena mur l-endinaħa. U nibqgħu ngħixu fis-sliem. Qed tifhem. Lot qabad għażel il-pjanura ta' Sodoma li kienet tħaddar, kienet fertili, u Lot għallu ħanażel dik. U Abram aċċetta. Qed tifhem. Ma qalx ma daqsxejn da biċċa nepputi jew eżar minni suppost jiena ħallih. ċeda. Ftit wara meta Lot inqabad priġunier fi ħbit għall-arrieda li kellu. Abram qabad 318 ruħ li kellu u marru biex jisalvawh. Għandna wkoll l-eżempju klassiku ta' Giuseppi, mibgħud minn ħutu li kienu jgħiru għalih, rridu joqtluh kien biss bl-intervent ta' aħuh Ruben, illi xeħtuh fil-bir li kien vojt, meta għaddew mbagħad għaddiet karwana
tal-Midjaniti kienu niżlu l-Eġittu qalu neħilsu minnu nbijawh, jintilef. U l-missiera ngħidulu qed tifhem illi ħabtet għalih bima salvaġġa. U hekk għamlu. Ħafna snin wara reġgħu ltaqgħu miegħu però kien il-Prim Ministru tal-pajjiż. U ovvjament twerru meta ndunaw li huwa Giuseppe u Giuseppe ikwitom u serħilhom rashom qalilhom mhux intom battuni hawnhekk imma Alla. Meta naraw li Alla anke fil-ħażen fil-providenza għarfa tiegħu jiġrina x'jiġrina Alla jaf bija. U Alla jrid jgħallimna l-umiltà, jgħallimna s-sottomissjoni lejh, jgħallimna biex infittxu r-rifuġju tagħna fih. David mhux kemm il-darba Sawl prova jikkaċċjaħu, prova jeqirdu, prova joqtlu kiet jgħira għalih. Meta jisimgħu kantaw Sawl eret il-1000 imma David eret 10,000 mill-Filistin, kiet jgħiru għalih. U darba David sabu fil-ar kien rieqed, seta joqtlu faċilment, però aktar tard qallu stajt noqtlok, però kont naf li inti l-midluk tal-mulej, u għallu għamma middejċ ideja fuqek. Dak l-ispirtu ta' Ġesu li narawh, ovvjament, per eccellenza meta kien imdendel mas salib. Meta talab missier, aħfrilhom għax ma jafux x'nu ma jagħmlu. Min jagħmilek il-ħsara u ignorant. U ignorant spiritualment qed joħodha kontra Alla. L-istess ħaġa għamel ukoll Stifnu meta bdew iħaġġruh Alla ħarsu l-fuq u lil Alla qallu mulej toddulhomx la-dnub. Dan huwa l-ispirtu ta' dak li qed jgħidilna Ġesu. Tirreżistux il-ħażin. Jagħtik daqqa ta' ħarta fuq il-lemini u dawal l-ieħor ukoll. Dak l-ispirtu ta' ġenerożità. U li joġobni f'Ġesu huwa propjament dan. Illi kull ma jikmandana, tajjeb, u n-nifsu jagħmlu. U il-modell il nistgħu nħarsu lejh u dak li wkoll jissupplixxina bl-istess qawwa tiegħu biex inwettqu ir-rieda tiegħu. Pietru jgħidilna qal dan intom kontum sejħin għax Kristu wkoll bata għalikom u ħalla warajh eżempju għalikom, ħallilkom modell sabiex issegwu fuq il-passi tiegħu u li ma għamilx dnub. U lanqas ma nstabet ħjiena jew ingann fuq fommu u li meta kien mgħajjar ma reġax għajjar. Il-sien imrażżan illi flok tilwim u flok ġlied u tgħajjir ma reġax għajjar. U jbati ma jiddiċ imma fada ruħu fidejn dak li jiġġudika ġustament. Fada ruħu falla. Li nnifsu refa d-nubietna f'ġismu fuq is-siġra sabiex immutu għad-nubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġried jew intom kont mfejqa. Jiġifieri anke meta n-nies jimmaltrattawna u jagħmlulna l-ħsara, għaraf illi xi darba jew oħra b'xi mod jew ieħor Alla li huwa Alla għaref kapaċi u attwalment joħroġ il-ġid minn dak id-deni. Jekk narfuha din, inkunu kapaċi nafdaw il-Alla. Inkunu kapaċi nerħu l-kawża tagħna fidejh. Ġesu jkompli jgħidilna tirreżistux il-ħażin. Anzi, min jagħtik bil-ħarta fuq ħaddek il-lemini dawwarlu l-ieħor ukoll. Jekk inti kif infatti Mahatma Gandhi kien ħobb jgħid, jekk inti xi ħadd faqalek għajn waħda u inti tifqalu oħra, bil-mod l-umanità ssir għamja. Ħadd ma jibqa' jara. Jekk inti tpatti daqqa b'daqqa oħra, tkun irdupjajt il-ħażen. Flok ma xejjint, flok ma qelibtu l-ħażen, irdupjajtu. Il-vjolenza teskala, tiżdied flok titmewwed. Aħna maħniex imsejħin biex impattuha. Għaliex? Żewġ raġunijiet. Maħniex kompetenti, maħniex kapaċi illi aħna mpattuha. U meta nippruvaw mpattuha nagħmlu fjask. Net, il għaliex maħniex kapaċi neżerċitaw ġudizzju fair.
M'aħniex kapaċi niżnu l-intenzjonijiet ta' dak li qasqas fuqna, is-sitwazzjoni u kollox. U allura m'aħniex kapaċi li impattuha bil-fer. U t-tieni ħaġa, il-ġudizzju għax-xogħol pekuljari tal-Alla. Alla huwa dak li jirrikompensa lil kull wieħed skont emilu. Dak huwa x-xogħol tiegħu. U Alla ma jridniex li aħna nindaħlulu fix-xogħol tiegħu. Ġesu fil-kmanda dawwarlu il-ħadd li ieħor ukoll mhux qed jgħidilna ovvjament il ma nistgħux niddefendu lil nfusna. Għaliex? Għax hu nnifsu ddefenda lil nnifsu. U nnifsu ukoll meta kien pereżempju darba din jedduh illi jixħtuh minn fuq is-siesa għal isfel, tajjeb, dar għadda minn nofshom u baqa' sejjer. Kemm il-darba Ġesu iddefenda lil nnifsu, pereżempju, meta kien quddiem il-qasiż il-kbir għaddej dak it-tapaqsi ġuri qabel ma qatluh, kien hemm wieħed li taħdaqqa ta' ħarta fuq ħaddejh u hawnhekk qed jgħidilna mal-qalda wieħed mis-servi wieqaf hemm ta' daqqa ta' ħarta l-Ġesu. U għalhekk twieġeb lis-sommu saċerdot? Ġesu wieġbu, jekk tkellim xi ħaġa ħażina, ix'għedt dwar il-ħażen. Imma jekk tajjeb għalfejn tiddrobni. Ġesu uża r-raġuni appellalu isma' jekk ħadd xi ħaġa x'għadd ħażin. Ma xejn ħażin. Imma jekk qed tiddrobni. Ġesu iddefenda lil nnifsu u ħarab mill-ħażen kemm il-darba pruvaw jaqbduh, pruvaw jarrestawh u l-istess ħaġa mill-Apostlu Pawlu imur f'belt, iħaġġruh, jixtru l-ġebel, tajjeb jaħrab minn hemm u jmur f'belt oħra u jaġib jipprediika l-Vanġelu. L-istorja illi qegħdin f'dinja fejn aħna qisna ħrief fost il-pub. Imma meta Ġesu qal dawwarlu ieħor ukoll ma jfissirx li rridu bil-fors ngħiduha letteralment. Ġesu hawnhekk qiegħed jagħmel punt. Qiegħed jgħidilna illi flok vendetta għandna nifhmu dak li jkun u wkoll inkunu ġenerużi miegħu. Fatti jkompli jgħid jekk irid joħodlok it-tonka kienet il-qmis ta' taħt. Ħanidu l-flok ta' taħt aħna. Tajjeb, ħallih ukoll jieħu il-mantar. Il-mantar illi ħafna lut foqra dakinhar kienu jużaw anke bħala kutra biex jissaħnu bih bil-lejl. Tifhem? Ara x'ġenerożità Ġesu qiegħed jgħid qed jipproponi lilna illi nagħmlu mħadd ieħor. Il-fidil aħna bħala dixxipli irridu nkun għandna żewġ għażliet ara. Jew inkunu bidejna miftuħa, jew idejna maquda pon. Issa nies mitlufa għajdu li ma jażlu. Idejhom pon. Ara ma tmissnejx għax ninnukjak. Dik jalla titwin tagħhom. Id-dixxiplu ta' Ġesu, il-manswed. Ġesu qed jgħidilna ħudu l-madma tiegħi fuqkom u tagħlmu minni. Ġesu ġie mhux biex jikkundannana, ġie biex jisalvana. Hekk ukoll għandna ħarsu lejn nies meta qegħdin jagħmlu l-ħażen huma msieken, huma miżerabbli, huma mitlufa. Jeħtieġ li jkollhom trattament speċjali minn ħatana. U dan rridu nagħmluh sal-punt li ħadd ieħor jieħu anke vantaġġ minna jew nisfaw maltrattati għal kawża ta' Kristu. Ħalli jkun imsebbaħ l-isem ta' Kristu aktarx milli jiena nipprova niġi even ma' ħadd ieħor. Mi jisforzak tmur 1,000 wieħed miegħu, mur 2 miegħu. X'inhu l-każ? Il-lud dakinhar kienu taħt il-ħakma Rumana, l-Imper Ruman kien mifrux mal-Mediterran kollu, il-pajjiż ta' Iżrael kien ukoll taħt il-Rumani, infatti jissemma l-gvernatur Pilatu vera, il-lud kienu taħt u kellhom mibeda kbira lejn Rumani u rridu li jeħilsu minnhom. Frattan Ġesu hawnhekk xi ħaġa li mhix assolutament mistennija xejn.
Is-soldat Ruman jekk ikollu l-bagoll jew xi affarijiet oħra, tajjeb ma setax iġorru waħdu, seta' iqabbad lilek ludi biex tmur mil miegħu, il-mil tagħhom kien tikka iqsar mill-mil li nafu bih aħna, ma jimpurtax. Tajjeb, tmur mil miegħu u ġorlu l-affarijiet isek il-pastas tiegħu. Xi ħaġa li l-lut għalihom kienet insult kbir, mhux tal-li ġejt fartna u qed taħkem fuqna, illi issa qed tisfruttani wkoll lili. Ġesu qal mur 200 going the extra mile. Aħna nużaw llum biex tmur għawdex u tmur tfittex xi spot sabiħa, jekk tfittixhom ssibhom, m'għandux x'aqsam xejn. Going the extra mile ġifieri, kun ġenerus ma' dak li jkun, mhux metru għal metru, mhux bil-kejl, mhux bil-miżura. Mhux ħatoqgħod iżżomm in-notebook x'għamilt ma' ħadd ieħor, tajjeb, mela jekk jiena llum xtrajtlek żewġ passizzi tal-piżelli, tafni. U nippretendi allura li xi darba tixtri l-qazzata tal-rikotta, mhux hekk. Dak huwa r-raġunar ta' nies mitlufa. Jessu qed isejħilna għal ġenerożità. Illi nagħmlu aktar milli n-nies komuni jippretendu. Meta tmur lilin milli mistenni, turi li inti tinsab taħt il-sovranità ta' imperatur aqwa. Dak iż-żmien kien l-imperatur Ruman li kien l-alla tagħhom, meta aħna mmorru lilin milli mistenni qegħdin nuru li aħna ninsabu fis-saltna li ma tispiċċax. Is-saltna tagħna. Il-prinċipji tagħha huma wisq isħaħ mill-liġijiet ta' Ruma. Ġesu jkompli jgħidilna lil min jissupplikak, il-min jitolbok, jew mill-min jittallablek, għatih. Għal minu ġenwinament batut jew fil-bżonn, u allura sforzat jittallab, għandna nkunu ġenerużi miegħu. Għalhekk nagħmlu ġabriet għal missjoni, jew meta għal okkażijiet ta' nkunu nafu li wieħed qiegħed forsi daru mal-ħajt, mhux biss bħala knisja, bħala individwi għandna nkunu bidejna miftuħa. Għandna nkunu mhux ħaħ, imma lesti li narmu kif jgħid fil-Ktieb tal-Ekklesjasti, narmu l-ħobs tagħna fuq wiċċ l-miet. Isek qed tarmi ġidek, vera? Imma taf illi ħajjerġa' jiġi għandek wara ħafna jiem. Għaliex għax Alla irrott lil kull wieħed skont emilu. Allura meta nagħtu l-aħwa, ma tix tagħti bladdoġġ, ma tix tagħti bibluha, u lanqas trid tagħti xi ħadd illi jinsab fi stat imsejken il għaliex huwa għażien, min huwa għażien u ma jridx jaħdem laqqas m'għandu jiekol. U lanqas ħammur ngħin lil xi ħadd drogat biex ikompli jixtri droga u jkompli jħassar ħajtu, dal-affarijiet nifhmuha. Mil-bqija għandna nkunu nies għaqlin, nies b'dixxerniment illi jekk naraw każ ġenwin ta' xi ħadd iva ejjew inkunu ġenerużi. Ġesu f'da kollu qiegħed jopponi il-vendetta personali u li noqogħdu nkejlu bix-xiber. Kollox Ġesu qed jgħidilna, ara, l-Apostol Pawlu jgħidilna il-frott tal-Ispirtu x'kapaċi jipproduċi l-Ispirtu Santu fina l-mħabba, l-ferħ, is-sliem, l-ewwa, is-saba, l-umiltà, ir-rażna fuq nfusna, dal-affarijiet, virtujiet, sbieħ li ġej minn għand Alla, u Pawlu jgħid kontra dawn m'hemmx liġi. Alla mhux qed jgħidlek għamel daqshekk u wieqaf, għandek kull opportunità, għandek kull okkażjoni. Id-dawar fejn iddawar ħarstek, għandek fejn tagħmel il-ġid. Dak hu l-ispirtu ta' dan id-diskors ta' Ġesu. Flok tirritalja, iftaħ idek għall-għajnuna, għatija dik l-għajnuna. Għandna fina d-dispożizzjoni, għandna fina dal-atteġġjament, jew għadna qegħdin nissaraw illi anke nsibuha diffiċli biex naħfru. Li taħfer lil ħaddieħor għandu jkun leħfef ħaġa. Għaliex? Għax int maħfur. U kemm maħfur? Maħfur astronomikament
Alla ħafirlek dejn lil mill-komputazzjoni umana. U ħafirulek. Aħna ngħidu aħna nies maħfura, għadna kif kantajnija, vera? Ġesu ħallas kollox. Jesus paid it all to him I owe. Jekk hu ħafirli qed isejħel biex naħfir il-ħaddieħor. Minn dak li rċevejt b'xejn minn għand Alla, ħanati b'xejn il-ħaddieħor. Dak hu l-ispirtu ta' dat diskors. U allura narġa' nsaqsi, hemm fina di dispożizzjoni. Jekk le, rridu nifissaw il-ħarsa tagħna fuq Ġesu. Għal darb'oħra qed inħallu l-attenzjoni ta' ruħna tkun infixkla minn ħafna attrazzjoni oħra. Iffissa l-ħarsa tiegħek fuq Ġesu. Literal Hebrej tgħidilna ikkonsidraw il dak li sapporta tali ostilità mill-bnedmin kontra tiegħu innifsu sabiex ma titaxxux u tinfnew f'ruħkom. Jekk aħna ma nżommux il-fokus tagħna fuq Ġesu li kien kontradett li n-nies opponewh, għajruh, żebilħuh, sawtuh, samruh ma' salib. Ħaninfixlu. Il għaliex bħalma Ġesu ġie fid-dinja u qal il-volpijiet għandhom it-toqob tagħhom. U t-tjur għandhom il-bejt tagħhom ma' bin il-bnieda m'għandux fejn mitrasu. Għex fostna bħala barrani. F'dinja li ħalaqgħu. F'dinja li għamilgħu. Ġie fi ħwejġu u nisu ma laqgħuhx. U aħna l-istess. Jekk aħna tiegħu ħankunu trattati bl-istess mod. Ejju nħarsu lejn Ġesu. Altrimenti nitilfu l-ispirazzjoni tagħna. U xi ħaġa oħra. Rridu nafdaw falla. Tajt li temmen, kapaċi tajdu l-kredu jiena nemmen falla wieħed il-missillis ta' kollox. Jekk tajda dik, and you mean it, jekk tajda onestament, tajjeb, kapaċi tissapporti sal-ġudizzju l-kbir. Ġej il-ġudizzju. Walla se jrott il-wil kull wieħed skont emilu, kull wieħed minna, kbar u żgħar, minn kull ġens, se jidher quddiem Alla biex jagħti rendi kont tiegħu nnifsu. U allura ħafna falla. Maħbubin, Romani 12, vers 19, maħbubin, tivvendikawx irwieħkom bdejkom. Anzi, għamlu l-wisa għar-rabja tal-Alla. Għax hu miktub għalija l-vendetta. Jien se nirrikompensa, jgħid is-sit. Allura tpattijiex, għax Alla żgur se jpattija. Jekk tpattija int, mbagħad jaġeb pattija Alla, tkun saret inġustizzja. Għaliex? Għax dak ikun irċieva kastik darbtejn. Le, ħalli lil Alla l-imħallef ġust dak li Abraham qallu jaqgħu l-imħallef tas-sema u l-ard ma jagħmilx il-ġustizzja, iva jagħmel ġustizzja. U rridu nafdaw falla illi imqar dawk li kalpestawna, jajruna, ifixkluna, ipenġuna ikraħma dak li jkun, ħallihom fidejn Alla. U t-tielet ħaġa, itlob. Għandek xi ħadd li qed jagħmellek ħajtek infern, għandek xi ħadd li qed ifixklek qiegħed ikun qisu xewka f'darek, mhux qed ħallik f'ismi, itlob għalih. X'miraklu Alla jaħdem fik f'qalbek jekk titlob ġenwinament għalih. Ġenwinament. Qed titlob għalih għax għandek kumpassjoni lejh. Qed titħassru. U titlob il-Alla biex jaħfirlu, biex jresqu lejh, biex jiġielu jirrealizza l-bluwa tiegħu. Meta ta' bilħan nitolbu Alla dewwa tagħna diġà jeżed quddiem issa. Tajjeb inkunu propjament qegħdin ngħidu l-Alla mulej aħdem miraklu fiha u jaħdmu l-għaġeb tal-grazzja tiegħu ta' bilħaq iseħħ fina. L-apostli fil-bidu tal-ġrajja tal-Knisja kienu arrestati, kienu wkoll msawta tal-li pritkaw il-Ġesu u xeħtuhom il-ħabs l-għada ħelsuhom, ma li kienu meħlusa, jgħidilna Luqa. Ma li kienu meħlusa. Marru għand nieshom stess u rrapportawlhom kull ma kienu qalulhom is-saċerdoti ewlenin u l-anzjani, kienu għedduhom qalulhom biex ma jippritkawx iżjed. U xejn semgħu dan, x'għamlu? X'għamlet il-Knisja xejn semgħu dan? Għamlu xi marċ naħseb jiena. Vera? Għamlu xi protesta kontra s-Sinedriju.
U kontra l-inġustizja soċjali. X'għamlu meta semgħu dan? Refaw leħinhom għalenija lejn Alla u qalu mulej sovran. Ħares li t-teddid tagħhom u għati lill-sira tiegħek biex jitkellmu kelmtek bil-kuraġġ kollu. Inti kmandajtna li pritkaw, inti kmandajtna li ngħaddu l-Vanġelu l-mitlufa u għatina l-kuraġġ biex inkomplu nagħmluh minkejja t-teddid tagħhom. Ma tilfux il-viżjoni tagħhom. Ma għabdux jippanikjaw. Talbu lill-Alla. Talbu lill-Alla. Il-punt li qed jgħaddilna Ġesu llum huwa wieħed impressjonanti. Wieħed impressjonanti li kapaċi jġib taqlib kbir f'ħajjitna, taqlib għall-aħjar, illi navvanzaw il-qudiem bħala dixxipli. Il-Kristjan jirreaġixxi b'mod sorprendenti u mhux mistenni għax il-grazzja t'Alla fih. Tqanqlu biex ifittex jirbaħ l-oħrajn bl-imħabba. Ġlieda bl-imħabba. Aktarx milli jirritalja fuq bażi ta' jeddijiet. Illum vera il-fissazzjoni fuq il-jeddijiet għandi dritt, kulħadd għandu dritt. L-annimali għandu jalla jkollhom id-drittijiet tagħhom ukoll. Qed tifhem. Ma mhux aħjar nifissa fuq dak li huwa importanti. Alla għandu l-ikbar jett fuqna l-koll. Illi nuruħu b'djenza. Illi nissottomettu ruħna għalih. U illi imqal l-edewa tiegħu u Alla għandu edewa tiegħu. Illi jidgħu bih, jikkalpestaw l-ismu, jgħidu li ma jeżistix, minkejja l-evidenza kollha. Ikitbuh fiċ-ċar, jarmu l-kelma tiegħu, jittraskuraw il-Vanġelu, Alla għandu l-edewa tiegħu. U frattant, itella x-xemx tiegħu fuq il-ġust u l-inġust. U jibgħat ix-xita anke fuq dawk li jgargru minna. Ara kieku ma jibgħat xita x'pastart u x'qarabal ħassajjar. Imma jibgħat ix-xita fuq it-tajbin u fuq il-ħżiena. U Alla rridna nkunu nixbħuh. Ixbħu mela Alla jgħidilna l-Apostlu Pawlu fil-Efesi. Ixbħu mela Alla bħala awliet maħbuba. U imxu fl-imħabba. Din hija triq tagħna. Imxu fl-imħabba. Bħalma Kristu wkoll ħabna u offra lilu nnifsu sakrifiċċju briħa ħelwa lill-Alla. Din hija l-ħajja imsawra bl-Evanġelju. Mhux l-Evanġelju li jiena smajtu b'widnejja u kultant niftakar illi Ġesu miet għal bnubieti. Imma ħajja skolpita, ħajja imsawra, ħajja iffurmata fil-versens tal-kelma ħin kollu bl-Evanġelju. Ħajja rivoluzzjonar illi tabilħa imbagħad Alla juża bħala xieda kemm tabilħa kapaċi jitrasforma il-qalb tal-bniedem, jaqla dik il-qalb tal-ġebel u jgħidih qalb tal-laħam, qalb li tħobb, qalb li tħenn bħal tiegħu.